Il-maġġoranza tal-għalliema tal-Kindergarten huma konxi tal-bżonnijiet individwali tal-istudenti ċkejknin tagħhom u jorganizzawlhom attivitajiet kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż biex jassiguraw li t-tfal ikunu esposti għaż-żewġ lingwi. Dan irriżulta minn studju li sar mit-taqsima tal-lingwi fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni. L-informazzjoni nġabret permezz ta' kwestjonarju illi sar fost 440 għalliem tal-Kindergarten fi skejjel statali u tal-Knisja u wara osservazzjonijiet f'5 klassijiet differenti. Mill-istudju riżulta li l-maġġoranza tal-għalliema jiqilbu bejn il-Malti u l-Ingliż fil-klassi biex jakkomodaw il-bżonnijiet individwali ta' kull student anke ta' dawk barranin. Dan jidher li huwa fattur prinċipali li qiegħed jaffettwa l-għażla tal-lingwa fil-klassi. Fattur interessanti kien dak li dwar it-tagħlim tan-numri illi ħafna drabi jsir bl-Ingliż filwaqt li l-alfabet ikun mgħallem l-aktar bil-Malti fi skejjel tal-Istat u bl-Ingliż fi skejjel tal-Knisja. Lara Vella, waħda mit-tliet riċerkaturi, qalet li 70% tal-għalliema jemmnu li meta jqilbu bejn lingwa oħra l-istudenti ċkejknin ħossuhom aktar komdi. Li aħna nirrakkomandaw kemm l-edukaturi u kemm il-ġenituri hija li fil-ħajja ta' tfal tagħhom juru li l-Malti u l-Ingliż huma tnejn importanti u li joffrulhom opportunitajiet biex huma jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom fil-lingwa b'mod komunikattiv u mod li jagħmel sens għat-tfal. Dan nistgħu jagħmluh billi ituhom ċans jitkellmu fil-klassi, billi jilagħbu, billi jesploraw il-kreattività tagħhom. Lara Vella komplet tispjegalna kif ir-rapport ikkonkluda li l-għalliema għandhom jirriflettu dejjem aktar kif jistgħu jadottaw strateġiji li jkunu adattati għal ħtiġijiet lingwistiċi tat-tfal. Tennit ukoll li huwa lied ta' kull tifel u tifla li jitgħallem iż-żewġ lingwi. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li llum b'aktar diversità fil-klassijiet kibret l-isfida ta' flessibilità min-naħa tal-għalliema. Hawnhekk sostna li huwa kruċjali li t-tfal ikunu bilingwi. Saħaq ukoll fuq l-importanza li jkollna liġi dwar il-lingwi uffiċjali illi tesiġi kif jintużaw iż-żewġ lingwi anke biex tissaħħaħ il-preżenza diġitali tal-Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.